Id-deċiżjoni tal-Gvern Malti li jżomm il-prezzijiet stabbli fil-kriżi internazzjonali tal-enerġija permezz tas-sussidji qed tagħmel differenza kbira fl-andament ekonomiku ta' pajjiżna, kif joħroġ minn analiżi dettaljata tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Skont l-ekonomisti tal-bank kieku ma kienx hemm tali intervent mill-Gvern, l-ekonomija kienet tintlaqat ħażin ħafna bl-effetti tal-gwerra fl-Iran u l-Libanu. Il-Bank Ċentrali ta' Malta jinnota li l-inċertezza ekonomika preżenti fis-swieq internazzjonali waslet lill-Bank Ċentrali Ewropew biex jantiċipa 3 xenarji possibbli. Wieħed fejn il-gwerra tkun riżolta malajr u l-prezzijiet jiġu għan-normali sa tmiem is-sena, u ieħor fejn is-sitwazzjoni tkompli u l-kriżi titwessa. U allura f'dawn il-każi iż-żejt jitla f'livelli bla preċedent. Palissa l-Gvern mistennihom fuq madwar 0.8% tal-ġid nazzjonali f'sussidji. Fiż-żewġ xenarji ħżiena s-sussidji jiżdiedu għal bejn 1% u 1.4% tal-ġid nazzjonali. Meta mqabbel mas-sitwazzjoni fl-Unjoni Ewropea fejn m'hemmx tali sussidji, it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna se jkun 0.3 punti perċentwali aktar minn dak fl-Ewropa. Dan fil-waqt li r-rata ta' inflazzjoni f'Malta kapaċi tkun 2 punti perċentwali inqas mill-bqija fl-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant il-Bank Ċentrali jikkonkludi li l-politika ta' stabbiltà tal-Gvern se tkompli tagħmel differenza ekonomika sostanzjali u se twassal għal irkupru aktar malajr f'pajjiżna mill-kumplament tal-Ewropa. Tant li tkabbir ekonomiku f'pajjiżna mistenni jkun ferm aktar minn 3% u qrib l-4% anke fl-aktar xenarju negattiv. Ta' min jinnota li anke f'dan ix-xenarju l-ammont ta' sussidji li jagħti l-Gvern mhux mistennija jilħu r-rekord ta' 1.9% tal-ġid nazzjonali li kien osservat eżatt wara l-bidu tal-gwerra fl-Ukrajna. Fil-waqt li se jiżdiedu s-sussidji, il-fatt li dawn se jgħinu biex l-ekonomija ma tonqosx bħalma tiġri fl-Ewropa, il-pis tad-dejn mistenni jiżdied biss b'0.4% tal-ġid nazzjonali. Dan ir-rapport u konferma oħra ta' kemm hija għalija l-politika tal-Gvern li jżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Minkejja l-ispiża immedjata, il-fatt li s-sussidji jgħinu li l-ekonomija Maltija tibqa' għaddejja tali pis ma jkunx permanenti għax it-tkabbir ekonomiku inaqsu ma' żmien.